Inti jumbab dew jieġu daw il-ħadima u għahna bdejna najdu isma għall-inqas, għall-inqas, min jieġi minn barra, irritu kollu l-basic tal-liġi maltija. So, u kena ħafna pajizi l għablu maħna, minn kienet jirġievi, għax kienet jisir dan jissejħ social dumping. U intom għal fejk jini interesaqkom, pero, li ma jisirġ għax social dumping. Għax biex li għadidna li bil minn barra, għax u l malti li l-ħaddim Malti u barrani li finaj il-uma. Għifri l-ħaddim Malti jekk kienem opportunità ta' xol tilifa għax il-barrani kien orħos. Ma jistax jikompeti miaw. Ma nibdew bdik inti għandek minimu li tajt il-liġi ta' fimta, ta' ovvijament, u l-Bulgarija, daw se taw jitħas u inqas, jgħu l-Tarsidja, eccetera, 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 ma nafx. So, kondizjoniet għar minn Malta. Il-kondizjoniet kienu tal-Bulgarija. Mela bdejna najnu. Jek inti taħdem Malta, l-inqas li jistaj il-kondizjoniet ta' Malta. Kienem diversi pajizi li ħazbu bħana, kienem diversi pajizi li ma ħasbux Pero bat il-Kommissjoni iva. U fi 2020 id-direttiva daħli. L-impajiz ma jkunx jaqblu maħna. U ma dawk li Għet jibatu. Għet jibatu. Għet jibatu. u opportunitajiet ta' għal-ħaddimata ta' xomu. Eventualment, kif ir-rizolvi truħa? Eventualment, ir-rizolvi truħa, saret id-diskussjoni, fit 2019 daħlet fis-seħħ direttiva u ideja għandek sentej biex tiġi implementata fil leġiżlazzjoni tal-pajjiż. Tal u fit 2020 daħlet il leġiżlazzjoni li tajt li l-impjegat li jiġi minn barra jahdemaw jaħdem Malta jrid ikollu tal-inqas il-kondizjoni ta' Malta u jekk fil-posta x-xogħol ikun hemm kollettiv, irrit jirċivi dak li jem fil-ftajm kollettiv u inqas. u Il-wol tal-union ma dux bis li taqbes għal-membru bis, ma taqbes l membru u għal-ħadiba.